Żagħżugħ ta' 21 sena minn San Ġwan tilef ħajtu f'inċident bejn mutur tat-tip Kawasaki ZR u karozza Peugeot 307 fi triq tul il-kosta Baħar iċ-Ċaq, eżattament quddiem il-Lukanda Coastline. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija fejn mill-ewwel stħarriġ tal-pulizija jidher li l-mutur li kien qiegħed jinstaq fid-direzzjoni lejn San Ġiljan għal xi raġuni skidja, bil-konsegwenza li spiċċa taħt il-karozza li kienet ġejja mid-direzzjoni opposta. Il-karozza kienet misjuqa minn mara ta' 50 sena residenti l-Mellieħa. Fuq il-post issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li għenu sabiex jinħareġ il-ġuvni minn taħt il-karozza u għattieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza għal aktar kura medika iżda sfortunatament tilef ħajtu. Il-mara ta' 50 sena ma sofrit l-ebda ġrieħi. It-triq imsemmija ingħalqet għat-traffiku u bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Ansa Dr. Anthony Vella li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.